L-aħwa din hija l-tielet u l-aħħar taqsima li fiha qegħdin nittrattaw il-kmand suprem, il-kmand tant neċessarju u indispensabbli ta' Sidna Ġesu għal kull dixxiplu tiegħu. Ta' dawk kollha li jaspiraw li jkunu segwaċi tiegħu li jridu jgħixu għall-servizz tiegħu Ġesu jgħidilna l-ewwel qabel kollox wieħed irid jiġħad lilu nnifsu. Iċ-ċaħda ta' nfusna. Nisimgħu x'jgħid l-awtur u pastor Amerikan A.W. Tozer. Ir-raġuni għala ħafna għadhom inkwetati, għadhom ifittxu, għadhom bilkemm jagħmlu progress għax għadhom ma ġewx fit-tmiem tagħhom infushom. Għadhom jippruvaw jagħtu l-ordnijiet u jinterfiru mal-ħidma tal-Alla fihom. Tozer qed jiddeskrivi n-nies li għadhom mhumiex lesti għalkemm forsi jsejħu nfushom Kristjani għadhom mhumiex lesti li jiġħdu lilhom nfushom. Il-problema radikali u allura aħna rridu nixħtu l-attenzjoni tagħna fuqha sabiex naċċertaw lil nfusna li ta' bilħaq aħna wasalna f'dak il-punt illi tgħallimna niġħdu lil nfusna bħala dixxilpina minn ġurnata għall-oħra. Prattikament se naqsam il-messaġġ tiegħi f'żewġ partijiet. L-ewwel nett se nippruvaw naraw x'irridu niġħdu, x'irridu nwarbu ma' ħajjitna. U mbagħad naraw il-premji jew il-vantaġġi illi inixxu minn din il-ċaħda tagħna nfusna. Kull Kristjan huwa obbligat illi jiġħad l-ewwel nett il-fehma tiegħu. B'daqshekk m'aħniex qegħdin ngħidu illi ma nużawx l-intelliġenza tagħna jew ma nużawx il-ġudizzju tagħna, l-evalwazzjonijiet tagħna, le. Qegħdin ngħidu illi ma nagħmlux fattina skont kif jidhrilna aħna l-aħjar. Aħna ninsabu bħala nies li fuqna volontarjament ħadna il-madmat ta' Sidna Ġesu Kristu. Erfgħu ħudu l-madmat tiegħi fuqkom u tgħallmu minni għax jiena ġwejjed u mli f'qalbi u intom issibu serħan għar-ruħkom. Mela, dan il-madmat huwa li aħna lesti li nissottomettu ruħna għal kelmtu. Nissottomettu ruħna għal dak illi jixtieq minna u aktarx milli nixtieq jien personalment. Difatti fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 3 vers 5 jgħidilna afda fil-mulej b'qalbek kollha u fuq fehmtek la tafdax. Ġifieri taħsibx li għandek ir-reżorsi intellettwali biżżejjed biex tagħmel l-aħjar għażliet għal ħajtek. Fuq fehmtek la tafdax, aħseb fih fil-mixi kollu tiegħek u hu jwittilek triqatek. La żżommx lilek innifsek baref, ibża mill-mulej u warrab mill-ħażen. Iżżommx tikkonsidrax lilek innifsek li inti għaref mingħajr ma jkollok id-dawl illi tirċevih biss mill-kelma tagħna, mill-Iskrittura imqazza. Rridu allura niġħdu li iva minix kapaċi waħdi bl-intelligenza jew bl-abilità mentali tiegħi illi nasal fejn għandi nasal. Minn daqshekk irid niġħad il-fehma tiegħi. Il-fehma tiegħi trid tkun taħt il-fehma taħt il-verità ta' Alla illi jiena nsib fl-Iskrittura mqazza. Imbagħad ukoll irid niġħad ir-rieda tiegħi. Din hija wkoll fundamentali. Ir-rieda tiegħi jekk kemm il-darba din ir-rieda topponi r-rieda ta' Alla missieri. Ir-rieda tiegħi rrid bħalma Alla tajjili jiena rrid ma' kull ħaġa oħra li tani Alla noffriha bħala sakrifiċċju lilu. Darba kien hemm żmien meta aħna konna nagħmlu fattina u x'vera. Konna nagħmlu dak li jfettlilna jew skont l-opinjoni pubblika, imma Pawlu jgħidilna dan jiena ngħid mela u nixħed fil-mulej illi minn issa l quddiem ma timxux iżjed bħalma jimxu ġentili jew pagani oħra wara l-fruwa ta' moħħhom.
Il-moħħ tagħna, ir-rieda tagħna hija fierħa apparti minn Alla. Jekk aħna maħniex marbutin ħaġa waħda ma' Sidna Ġesu Kristu, ir-rieda tagħna twassalna biex nagħmlu bil-Malti ċċuċati, biex nagħmlu affarijiet bla sens, affarijiet li waqqawna fid-dannu. It-tielet ħaġa hija illi rridu niġbdu l-affezzjonijiet tagħna. L-affezzjonijiet tagħna, l-emozzjonijiet tagħna, ix-xewqat tagħna, meta dawn isiru xewqat inordinati, xewqat lilin minn normal ħanajdulu hekk. Kolossin 3:5 Pawlu infatti jgħidilna mewtu il-membri tagħkom li huma fuq l-art. X'inhuma tal-membri tagħna li huma fuq l-art? Jagħtina ftit eżempji: iż-żena, ċoe l-immoralità, il-faħx, il-ġibdiet tal-ġisem, ix-xejwa u r-rejba li hi idolatrija. Hija ħaġa naturali għalina li jiena rrid forsi b'impjieg, normalment b'impjieg, naqla l-għajxien tiegħi. Però meta dak l-impjieg isir inordinat u ċoe għal wieħed ikolli 2-3 għalli kieku jiena biex niġbor biex infaddal għal nnifsi ammont ta' flus, ta' beni, ta' assi li m'għandix bżonn prattikament, Pawlu qed jgħid li dik ix-xewqa fija xewqa naturali illi jiena nkun ikolli suffiċenza ta' affarijiet, ta' ikel, tal-bies, ta' kemm fid-dar, eċċetera. Meta din tmur lil minn normal, Pawlu jgħid dik saret rejba u allura hija idolatrija, hija ċ-ċaħda ta' Alla aktarx mill-ċaħda tagħna nfusna. Bad ukoll irridu niġħdu l-aptit tal-ġisem. Hawnhekk isemmieku l-ġibdiet tal-ġisem li niggratifikawhom, li impaxxuhom, li nissodisfawhom. L-aptit tal-ġisem għandu ikun miċħud meta dan jisfa' żvijat il-barra mill-mogħdija ta' Alla. L-Apostlu Pawlu fir-Rumani 6 jgħidilna tħallux mela d-dnub isaltan f'ġisimkom li jmut biex tobduh fix-xewqat ħżiena tiegħu. Id-dnub li jesprimu nnifsu f'elf mod differenti, minn ieħor Pawlu qed jgħid tħallux id-dnub jiddomina fuq il-ġisem tagħkom, lanqas tħallu l-membri ta' ġisimkom biex ikunu għodda tal-ħażen għad-dnub. Imma aktarx għatu lilkom nfuskom il-Alla bħala ħajjin mill-imwiet u l-membri ta' ġisimkom bħala għodda ta' ġustizzja għal Alla. Qabel servejna d-dnub, issa biċ-ċaħda ta' nfusna, issa li aħna bdejna l-mixja tagħna segwaċi ta' Sidna Ġesu rridu nagħtu dak l-istess membri ta' ġisimna biex ikunu għodda ta' ġustizzja, ta' emil ġust għal Alla. Il-Kristjan ukoll huwa imsejjaħ biex jiġħad l-unuri mondani. Ħafna nies normalment iridu l-unuri, ċertifikati, il-prestiġju ta' id-dinja, karrieri brillanti. Il-Kristjan fuq kollox irid jara s-salta tal-Alla avvanzata. L-unur mondan, l-unur li huwa biss għal din id-dinja u t-tifħir tal-bnedmin ta' madwaru, il-Kristjan jitgħallem jgħaddi mingħajrhom. Mhux tal-li hekk ukoll tal-li jitgħallem jistmerrhom u jobodhom għax dawn huma nassa għar-ruħ tagħna. Huma periklu estrem għar-ruħ tagħna. Ukoll il-profitti li toffri din id-dinja. Għal darb'oħra, kull ma hawn f'din id-dinja l-Apostlu Ġwan jgħidilna jgħaddi. Imma min jagħmel kelma tal-Alla jibqa' dejjem. U allura il-profitti l-qlieħ, kwalunkwe qlieħ li nistgħu insibu f'din id-dinja dawk li huma akkwistati aktar u aktar b'mod illeċitu, b'mod ħażin, b'ingann ħażen, dawna jisfaw f'oppożizzjoni għall-fidi tagħna u għall-utilità nisranija.
U ċoħe bħala Kristjan inti ma tkunx kapaċi tot għal xejn. Tkun sirt bħal melħ illi tilef l-mluħa tiegħu, illi ma jkun jiswa xejn li jintrema barra u jintrifes taħt riġlejn il-bnedmin. X'ridu niġdu? Rridu niġdu wkoll il-ħbieb, il-konoxxenzi u l-qraba tagħna jekk hemm id-darba dawn jopponu l-verità evanġelika. Iva għandna nuru rispett u mħabba lejn dawk in-nies ta' madwarna, speċjalment tal-familjari tagħna, qraba tagħna, ħbieb tagħna, però mhux akkost li jinfluwenzawna biex naqgħu f'kompromessi. Biex bħalli kieku jimmankawna u hekk ma nkunux kapaċi niġru l-ġirja tal-fidi li hemm qudiemna. Sidna Ġesu saħaq fuq hekk fil-Vanġelu ta' Luqa kapitlu 14 vers 26. Jekk wieħed jiġi għandi u ma jogħbodx il-missieru u lill-ommu u lill-martu u lill-uliedu u l-ħutu rġiel u nisa. Iva u ħajtu wkoll ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Mhux ikun diffiċli? Ma jistax u impossibbli li jkun dixxiplu tiegħi. U kull min ma jerfax salibu u jiġi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Rabta l-ewwel rabta primarja tagħna hija ma' Kristu is-Salvatur tagħna. Ma' Kristu li aħna nsejħulu Sid mhux biss għall-isem ma fir-realtà. La darba sidna u għandu dritt fuqna. U allura il-rabta tagħna miegħu ma tistax tkun imħarbta minħabba rabtiet oħra mal-konoxxenzi tagħna. Darba oħra rrid nagħmilha ċara iva illi rridu ħsieb il-familja tagħna, rridu nippromovu l-mħabba ta' bejnietna, però noqgħdu attenti illi ma il-ħbieb tagħna, l-qraba tagħna ma jorbtulniex idejna bħalli kieku huma għandhom jett fuqna. Huwa Kristu illi għandu l-jett esklusiv fuqna. Aħna tiegħu bħalma hu wkoll sidna. Rridu wkoll bħala dixxipli tiegħu niġħdu t-tjieba u s-sewwa tagħna nfusna. Din xi ħaġa diffiċli anke għal nies, speċjalment għal nies li għadhom barra mis-saltna, jaħsbu li jistgħu jiksbu mertu quddiem Alla bit-tjieba tagħhom stess. Rridu nindbu mit-tjieba tagħna bħalli kieku din timmeritalna l-aċċettazzjoni tagħna quddiem Alla. It-tjieba u s-sewwa tagħna nfusna rridu niġħduha. Jekk irridu nkunu niddependu jekk dawn din it-tjieba qegħdin niddependu fuqha għas-salvazzjoni eterna tagħna. Irridu nafdaw biss fuq ix-xogħol mitmum ta' Kristu Ġesu fuq il-Kalvarju. Il-fatt li hu miet għal dnubietna u kien imqajjem għall ġustifikazzjoni tagħna hemm u l-afdar tagħna. Fuq irridu nserħu u mhux fuq is-sewwa tagħna nfusna. Ukoll irridu fil-qosor irridu niġħdu kull ħaġa mid-dimba. Kull ħaġa mid-dimba għandna niġħduha avolja tkun pjaċevoli u apparentement vantaġġjuża għalina peress li mingħajr dusija ħadd ma jara lil mulej. F'dan is-sens Ġesu jgħidilna li għandna niġħdu lilna nfusna fil-prattikalità minn ġurnata għall-oħra. Però Ġesu ma ġiex biex jeqret jew itelfilna l-gost tal-ħajja. Aktarx ġie biex jagħtina l-ħajja u ħajja aktar bil-kotra. Ħajja fl-abbondanza tagħha. U allura qed jgħidilna biex niġħdu lilna nfusna biex narmu dal-ħwejjeġ li huma ta' skapitu għar-ruħna qed jgħidilna hekk għaliex finalment ħajkun vantaġġjuż għalina. Ħajkun vantaġġjuż, ħajkun ta' profitt spiritwali għalina. Kemm fid-dinja kif ukoll li ġejja. U allura iva hemm premji għal dawk illi jiġħdu lilna nfushom. Daqskemm huwa neċessarju illi ngħidu le għalina nfusna, daqshekk ieħor huma reali il-premji illi iwedna
Sidna Ġesu Kristu. Premji reali illi ta' bilħaq jissodisfaw. Il-sejħa għaċ-ċaħda ta' nfusna hija waħda sfidanti, però il-rikompensa, il-premju huwa ta' bilħaq inkomparabbli. Ħanaraw xi wħud minnhom minn dawn il-premji illi Ġesu prattikament ġabar l-idea ta' dan il-premju meta jgħidilna x'jiswielu l-bniedem jekk jirbaħ id-dinja kollha u jitlef ruħu, jew x'jagħti l-bniedem minflok ruħu. Għax bil-bniedem jiġi fil-glorja ta' missieru mal-anġli tiegħu u imbagħad irott lil kull bniedem skont l-emejjel tiegħu. Allura il-dawk li huma segwaċi fidili tiegħu il-dawn ta' bilħaq irroddilhom kif jgħidu mid-darba aktar. Irroddilhom lilien minn kull paragun. L-ewwel nett, Pawlu jistqar illi sofra t-telfa ta' kull ħaġa u qisha bħala ilieħ minħabba Kristu. Sofra il-privazzjoni tal-pożizzjoni tiegħu fis-soċjetà, tal-prestiġju, tal-fama li kellu, tal-isem tajjeb u l-ġid materjali tiegħu. Dana tilifhom apposta b'deċiżjoni il għaliex jaraf illi sakemm jibqa' bihom ma jistax ikollu l-ġustizzja ta' Kristu, ma jistax ikun imlibbes bil-ġustizzja ta' Kristu. U jgħid illi jiena soffrejt it-telfa ta' kull ħaġa biex ninstab fih, biex ninstab fi Kristu. Mhux bil-ġustizzja li tiġi mill-emil tal-liġi, imma bil-ġustizzja li tiġi minn fuq mingħand Alla permezz tal-fidi fi Kristu. Din hija l-ewwel premju għal dawk li jiġġieldu lil nfushom Ġesu ilibbisna bis-sewwa tiegħu. Imbagħad ukoll għan ieħor għala imisna niġġieldu lil nfusna hija sabiex inkunu insiru ta' bilħaq effettivi bħala l-għaddejja ta' Sidna Ġesu. Ma nistgħux nkunu effettivi jekk nibqgħu ikkakmati marbutin magħluqin fina nfusna. Ukoll premju ieħor meta neħilsu mill-piżijiet egoistiċi tagħna nkunu kapaċi niġru l-tellieqa tal-fidi li hemm qudiemna. Nkunu ta' bilħaq b'għajnejna merfuqa l fuq tama u konfidenza illi aħna għandna l-bissima tal-la fuqna u illi fil-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu se nkunu magħrufin minnu bħala ta' bilħaq nies tiegħu, dixxipli tiegħu. Ġesu jgħidilna li dawk li jiġu lil nfushom jirċievu lura mid-darba aktar. Bil-persekuzzjoni iva, il għaliex aktar ma nuru li aħna segwaċi tiegħu aktar id-dinja se ddur kontrina. Però dan huwa inevitabbli. Frattant Ġesu jgħidilna li iva nirċievu mid-darba iżjed f'din il-ħajja u fil-ħajja li ġejja il-ħajja eterna. U aħjar jew minn hekk m'hemm assolutament xejn. Is-Salvatur tagħna għallem b'mod dirett u ċar li jekk inħobbu ħajjitna, ċo jekk aħna ngħixu għalina nfusna u b'fissazzjoni fuq nfusna nitilfu ħajjitna. Nispiċċaw fir-rovina. Bil-banda l-oħra, jekk immutu għalina nfusna skont kif jitlob l-Evanġelju minna, li mmutu lilna nfusna, li nsiru bħal Sidna li miet, jekk immutu miegħu aħna wkoll ngħixu miegħu. Aħna wkoll ngħixu miegħu. Jekk immutu għalina nfusna nsiru produttivi għall-eternità. Ukoll nistgħu nsemmu l-aħħar vantaġġ, l-aħħar premju għal dawk li jiġdu lil nfushom huwa proprjament jeħtieġ niġbdu lil nfusna sabiex nikkonformaw ruħna ma' xbija ta' Kristu. Il-personalità vera tiegħi insiba fi Kristu. L-individwalità tiegħi verament insiba fi Kristu. Waħdi ma jinxejn, mingħajri jgħid Sidna Ġesu
ma tistgħu tagħmlu xejn. Il-għan ta' Alla fl-aħħar mill-aħħar huwa li aħna nkunu ikkonformati ma' xbija ta' ibnu, nkunu nixbħuh fil-karattru tiegħu. Rumani 8 vers 29 jgħidilna li aħna nafu li ħwejjeġ kollha jaħdmu flimkien għall-ġid ta' dawk li jħobbu lil Alla, dawk li huma msejħin skont il-għan tiegħu, għax dawk li Alla kien jafhom minn qabel u kien jafhom b'imħabba speċjali minn qabel lil dawn ukoll iddestinhom minn qabel biex ikunu jaqblu ma' xbija ta' ibnu, biex ikunu l-kbir fost ħafna aħwa. Dan huwa l-pjan grandjuż ta' Alla li jiġbor għalih innifsu poplu u kull membru ta' dak il-poplu ikun jixbaħ lil Sidna Ġesu. Ġesu illi umilja lu nnifsu u la darba umilja lu nnifs imbagħad Alla eżaltah u ta' isem li hu fuq kull isem biex għall-isem ta' Ġesu tiltawa' kull il-koppa ta' ħwejjeġ fis-sema fl-art u taħt l-art u biex kull insin jistqarr li Ġesu huwa s-sit għall-glorja ta' Alla l-Missier. La darba Ġesu għadda minn din l-esperjenza ta' umiljazzjoni li waslitu għall-glorja, Ġesu jridna illi iva aħna li aħna membri ta' ġismu, ta' laħmu u ta' għadmu inkunu l-istess bħalu, illi niġdu lil nfusna sabiex iva nsibu l-ħajja reali tagħna fih għall-glorja ta' Alla l-Missier.